L-Aġenzija Żgħażagħ qasmet għotjiet li jlaħqu s-60,000 euro għal 37 għaqda mhux governattiva taż-żgħażagħ li ma' għaqdiet ikkwalifikaw għal żewġ skemi li ħarġet l-istess aġenzija. L-iskemi imsejħa Assistance for You u Be Active huma ntiżi li joffru appoġġ finanzjarju lill-għaqdiet sabiex dawn ikabru l-attività tagħhom. Fi-lfatt, 27 għaqda gawdew mill-iskema Assistance for You b'għotjiet ta' 1,500 euro lil kull għaqda filwaqt li l-oħrajn gawdew mill-iskema l-oħra li allokat massimu ta' 2,000 euro lil kull għaqda. F'ċerimonja fejn ġew mogħtija l-fondi il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma saħqet li l-appoġġ lejn l-għaqdiet taż-żgħażagħ hija prijorità għall-Aġenzija u ser tkompli dak li ilha tagħmel f'dawn l-aħħar 10 snin mhux biss permezz ta' dawn l-iskemi iżda inizjattivi oħrajn li għad iridu jkunu mħabbra. Ir-rappreżentanti tal-għaqdiet laqgħu dawn il-fondi u semmew kif intużaw f'attivitajiet u proġetti differenti. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-għaqdiet Volontarji innota kif din l-għajnuna finanzjarja qed tintuża biex tkompli ttejjeb il-ħidma tal-istess għaqdiet. Permezz ta' dawn l-iskemi, l-Aġenzija Żgħażagħ qed tagħmel differenza fil-ħajja taż-żgħażagħ tagħna. Infatti qegħdin naraw kif bil-fatti għandek 37 għaqda li qegħdin iverifikaw minn dawn il-fondi fondi li ntużaw mod dirett fuq iż-żgħażagħ u allura din nikkonfermaw kemm iż-żgħażagħ mhumiex biss il-futur ta' dan il-pajjiż iżda fuq kollox huma parti integrali minn dak li huwa l-preżent ta' pajjiżna. Min-naħa tagħha, il-Ministru għall-Kwalità tal-Ħajja Ġulja Farrugia Portelli qalet li dawn il-fondi intużaw għal proġetti li nħassu fis-soċjetà. Din kienet opportunità fejn b'kollox 37 għaqda differenti taż-żgħażagħ ippreżentaw idejat, ħolqu proġetti li permezz tagħhom se jħallu marka sabiħa ħafna fil-komunità. Fost l-għaqdiet li gawdew minn dawn l-għotjiet kien hemm l-assoċjazzjonijiet tal-Iskawts, iż-żgħażagħ Salesjani u l-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome.